Grazzi Mario u Pablo, illum ser nkunu qed nitkellmu dwar xi ħaġa innovativa fost it-timijiet Maltin. Għaliex miegħi fl-istudio għandi Clayton Schembri, li huwa l-uffiċjal tal-medja ta' Birkirkara, grazzi li tinsab miegħi dal-għodu fil-jiem li għaddew nedejtu din l-app. Ħa naraw daqsxejn il-filmat ta' x'nedejtu eżattament mbagħad naqbdu d-diskussjoni. Naraw. Tina li xinħass il-bżon illi tamlu din l-app. Mela, bonġu Chris, u grazzi tal-istedina. Maħna Birkirkara, kif forsi inti tafu anka minna t-segwina, fil-social media tagħna dejjem ikunu attivi u nagħtu importanza. Mhux biss it-tim imma ħossu importanza li nagħtu fuq is-social media. Għaliex krejjajna dal-app? Aħna kif konna qabel ma ħriġna bl-app, kienet ikonna kontenut fuq il-Facebook li ssegwih ta' kuljum u fuq Instagram. Biex imbagħad tidħol tara highlights u xi videos li nagħmlu l-klabb, trid tidħol YouTube biex imbagħad issegwi pictures, results, statistics, trid tidħol fuq il-website tagħna. Allura din l-app jisna ġbarna kollox f'daqqa, f'żona waħda inti tidħol fuq l-app, ħassib dak kollu li għadni kif semmejt hemmhekk, però mhux biss fuq l-app hemm affarijiet li qabel ma kellniex, eżempju bħal fan shop, għandna range ta' merchandising tal-klabb. Li minn hemmhekk supporters jistgħu jidħlu u jixtru minn hemmhekk. Għandna wkoll dik li għadna kif rajna fil-promo il-life updates. X'inhi life updates? Inti għandna match day center, tidħol hemmhekk tista' tara qabel il-logħba tara next game u tara previous meetings, kemm ġejna riżultati, l-standing kif qegħdin bħalissa, kemm skurjajna, kemm skurjaw l-opponent. Mbagħad waqt il-logħba jibdew jitilgħu life updates, jiġifieri minn aqra karta safra, substitutions, minn skurja, line-ups ukoll. Mbagħad wara l-logħba ikun hemm l-istatistics, jiġifieri kemm kellna possession, kemm kellna shots on target, ħafna affarijiet li qabel dawn ma konna narawhom imkien fuq is-social media ta' Birkirkara. Jidher li hemm tim sħiħ wara din l-app għaliex anke jekk tqis ix-xogħol li jrid isir. Matul il-ġimgħa li jkun qed imexxi anke l-logħba li jkun imiss fit minn il-ġimgħa. Kif ukoll waqt il-logħba nifisha u anke wara bil-forsi rid ikollok numru ta' nies li qegħdin jaħdmu. Numru ta' nies ma tantx qegħdin, aħna grupp żgħir ħafna, però kulħadd jagħmel qisu l-biċċa tiegħu u mbagħad għandna ħafna affarijiet li jiġu updated waħedhom nistgħu ngħidu hekk għax naqbdu ma' kumpanija. U tiġu updated dak il-ħin kif tkun għaddejja l-logħba, ġifieri mhuwiex manwel updated meta nitkellmu fuq il-life updates. Issa il-punt fil-konferenz tal-aħbarijiet meta tnediet u ġiet varata din l-app kien issemma li Birkirkara bħala klabb huwa wieħed mill-aktar segwiti fuq il-medja soċjali u semma li kien hemm iktar minn 27,000 persuna li jissegwi lill-klabb. Ma taħsibx li jista' jkun qed tiddevjaw lin-nies fuq app li jista' jkun forsi ma tkunx popolari daqs Facebook, anke aktar qabel semmejt Instagram li nafu kemm huwa popolari ma' żgħażagħ. Ħsibtu fuq għad il-biċċa tax-xogħol? Inti bażikament tipprova toħloq ċertu segments biex torqod in-nies kollha u min jippreferi ilek jidħol fuq il-Facebook għaw min laqas bis-sandu Facebook, ġifieri rridu nittarget jew għal dawk in-nies ukoll forsi għalihom iktar faċli iniżlu application u jidħlu fiha. Jiġifieri tipprova torqod segments differenti ta' tip ta' nies. Li apparti kif ġa semmejt, hemm affarijiet li fuq il-Facebook ma stajniex nagħmluhom,
Pero fuq l-app qed isiru. Ġifieri qed nagħtu iktar informazzjoni u għandna iktar affarijiet fuq l-app li qabel ma kellna mkien. Semmejna ħafna pjattaformi, semmejt l-app, semmejt YouTube, Facebook, Instagram. Mintu issa bdiet din l-app, l-involviment tagħkom fuq Facebook pereżempju, Instagram u YouTube naqas. Jew bqajtu xorta waħda tellgħu l-informazzjoni anke fuq dawn it-tliet pjattaformi differenti? Le, bażikament kollox baqa' l-istess fuq il-platforms l-oħra. Bid-differenza li hemm ċertu kontenut li qed nitfgħu biss fuq l-app li qed insejħulu exclusive bħal meta nieħdu kummenti tal-players qabel il-logħba, ġifieri qed nitfgħuhom biss fuq l-app. Biex nagħtu dik ix-xi ħaġa apparti li hemm affarijiet li m'hemmx fuq Facebook, però rridu nagħtu xi ħaġa ekstra għaliex iniżlu l-app in-nies, għaliex ħanniżel l-app. Biex jaraw xi affarijiet li fuq Facebook maħniex nitfgħuhom. Fl-app għandkom numru ta' accessibiltajiet ġodda, inti semmejt l-ewwel il-merchandising, xtaqt naqbadlek ftit dwar il-membership card virtwali li qegħdin tgħidu. Eżattament, xi tridu tfissru biha, ġifieri partitarju li qiegħed jidħol membru fil-klab mhuwiex jirċievi kard kif forsi kulħadd imdor li jirċievi u hija xi ħaġa virtwali jew hemm xi idea. Bħalissa kif qed taħdem kull min daħal membru kulħadd irċieva l-kart dik li nafuha tradizzjonali. Però kull min qiegħed membru fuq għandu uniżel l-app għax ikun hemm membri ma jniżlux l-app għal xi raġuni jew minn m'għandu smartphone eżempju, ma jistax iniżel l-app, allura bil-forsi tittieħ il-kart. Però fuq il-mobile, fuq l-app, qed tiġi bħal m'għandek il-kart fiżik li qed tiġi fuq l-app, u inti dik hemm numru ta' discounts magħha, u meta tmur għandha il-ħwienet tista' flok tuża il-kart tuża l-mobile stess. Siemi li ħafna bħal meta nħallsu bil-mobile eżempju, ġifieri iktar aċċessibbli m'għandek bżonn iġġorr il-kart fiżikli fuq hekk. Permezz tal-app għandkom ukoll numru ta' wallpapers illi forsi l-partitarji jew min ikollu l-app jista' jitfa' fuq il-mobile tiegħu, imma għandkom ukoll din il-fenċet. Aha. Kif qiegħda taħdem? Kulħadd jista' jaqbad u jikteb li jrid, kulħadd jista' nkun jiena li m'inhiex partitarju pereżempju ta' Birkirkara li nniżel l-app u nidħol fuq din il-fenċet u jedna forsi noħloq ċertu diżgwit, kif taħdem eżatt? Mela, fuq tal-wallpapers, dak hemm section eżatt tista' tidħol u tniżżel download fuq il-mobile tiegħek u tużhom, hemm ħafna wallpapers li jistgħu jintużaw. Fuq rigward tal-fenċet, inti meta tidħol qed tiffirma u qed taqbel li ħaduża ċertu lingwaġġ adekwat, però ovvjament din qed tiġi kontrollata biex hekk tinqala kif semmejt inti ovvjament jiġi ben mill-app u ma jkunx jista' jerġa' jikteb. Ġifieri jiena biex nidħol fil-fenċet m'għandix bżonn li jkolli pereżempju l-kart virtwali tal-membership firri nista' naqbad jgħid. Le, aħna bħala nistgħu nagħmluha, però ma rridinix li din l-app isa tiġi għall-membri biss. Anzi din l-app ridna nħeġġu iktar membri biex jingħaqdu magħna. Però ma xtaqniex nagħlquha biss għall-membri, ridna niftħuha għas-supporters kollha. Jiġifieri m'hemmx restrictions li trid tkun membru biex ikollok l-app jew tuża l-fenċet. Għandkom ukoll din il-Man of the Match Supporters Choice. Sa nafu li ħafna drabi inti jkollok waqt il-logħba nifisa ikollok l-għażla tal-ġurnalisti għal min huwa l-aħjar plejer fil-logħba minnhom jidher li qegħdin tiffukaw biss dwar it-tim tagħkom. X'ħajkun hija tisarraf dan l-unur li plejer jirbaħ f'kull logħba? Mela, din bażikament iktar milli għall-players, iktar ridna noħolqu games u interactive ma' supporters. Li din hija waħda mill-ħafna li ħajkonna aktar il-qudiem. Bħalissa għandna din, ġifieri wara kull logħba supporters minn għandu l-app jidħol jivvota fuq l-app għal min jaħseb li hu kien l-aqwa player kif qed inti mit-tim tagħna. Magħha hemm abbonat voucher ukoll minn wieħed mill-sponsors tagħna, ġifieri nażlu partitarju u qed intuh voucher, ġifieri mhux qed jivvota għal xejn tibqa' biex iktar iżommhom interactive. Dik bażikament. Meta tirbaħ dejjem faċli anke bil-konkurrenza tan-nies, ġifieri jekk naf Birkirkara ħarġu rebbieħa u anke biex wieħed jivvota għal min kien l-aqwa plejer ħassib numru ta' partitarji
Għena dul kunċet tal-bira, per eżempju, li Birkirkara ħarġu tal-lifa fil-loba taħħom, kemm tkun il-konkorrenza tal-partitarji taraw differenza bejn meta wieħed jirbaħ u meta wieħed jitlef? Ovvjament, aħna minnaħa ta' media, mixxor isir l-istess, irbaħna droja u telfa, pero ovvjament, min-nies ovvja jieħdu pjaċir meta nirbħu għallura ikunu iktar jivvutaw jekk irbaħna. Eżempju, il-ġimgħa l-oħra kellna ħafna iktar voti meta rbaħna lil-Hibs milli li tlifna l-bira, però xorta kien hemm konkurrenza, però mhux qawwija daqs last week, eżempju, li kienet l-ewwel waħda u bdejna brebħa kontra l-Hibs. Taħseb illi ħajkun hemm aktar timijiet ħan użha l-kelma jikkupjawkom f'dak illi għamiltu? Le, ovvjament, aħna kif semmejna konna l-ewwel klabb Malti, però ma naħsibx li nkunu l-uniki għax din hija inizjattiva sabiħa ħafna. Klabs barra minn Malta narawhom li kważi kulħadd għandu din leb. Ġifieri ċert li ħajkun hemm nista' naħseb fuq ġiex klabs mainly li ħajkun qed isegwu u jagħmlu web tagħhom ukoll. Fl-aħħar nett minn fejn tista' titniżżel leb u x'għandu jagħmel persuna biex ukoll? Leb bażikament hija available mill-App Store u l-Google Play. Ta' min jgħid hija free of charge, ġifieri din tagħmel sign up normali, email u passwords u nitolbu xi dettalji. U tista' titniżżel dak kollox bażikament. Tajb, Clayton, grazzi ħafna. Fiċċjal tal-medja ta' Birkirkara min jixtieq niżellep kif qalilkom Clayton tistgħu taqbdu u tniżluha. Aħna niġu fit-tmim l-intervista sportiva tagħna hawn l-aħħar parti, l-aħħar ftit minuti ta' TVM flimkien ma' Mario Pablo.